la sua preżenza. Fl-aħħar sigħat tiegħu fuq artna l-Papa Franġisku żar il-laboratorju tal-paċi immexxi minn Patri Dionisio Mintov f'Ħalfar. F'dan il-post li fih jilqa' bosta immigranti li ħarbu minn pajjiżhom minħabba l-gwerer, il-Papa wassal messaġġ ferm b'saħħtu dwar l-immigrazzjoni madwar id-dinja. Is-suċċessur ta' Pietru beda l-messaġġ tiegħu bil-lingwa Taljana billi qal li bħalma għamel f'pajjiżi oħra huwa ġie hawn biex jgħid lill-immigranti li jinsab magħhom, jinsab fosthom sabiex jara l-wuċuħ tagħhom u biex iħares f'għajnejhom. Ma naqas li appella lil Maltin, Lawċin u lid-dinja kollha sabiex titlob għal dawn ħutna li qed jirriskjaw ħajjithom fl-ibħra sabiex ifittxu t-tama. F'messaġġ lill-immigranti il-Papa Franġisku qalilhom li huma mhumiex numri imma persuni tad-demm u l-laħam. Il-Papa xel xema quddiem ġbija tal-Madonna. Dan il-ġest b'tifsira qawwija, il-Papa ddeskrivih bħala simbolu ta' tama sabiex twieżen lill-immigranti f'mumenti jibsa. Fid-diskors tiegħu Patri Dionisio Mintov irringrazzja lill-Papa li fi żjara qasira f'pajjiżna rid jiltaqa' mal-immigranti f'Ħalfar. Hawnhekk spjega li l-ħidma tiegħu bħala nisrani tara li dawk in-nies li qed jaħarbu minn djarhom u jinfirdu mill-familji tagħhom isibu ħajja aħjar b'futur isbaħ. F'din iż-żjara tkellmu wkoll żewġ immigranti li taw l-esperjenza xejn sabiħa ta' meta ħarbu mingħajr twelidhom. Hawnhekk il-Papa dher emozzjonat u sema fiskiet il-weġat tagħhom. Fl-aħħar attività tiegħu f'Malta l-Papa Franġisku tkellem mal-immigranti preżenti fosthom tfal. Mument ħelu kien meta l-Papa qabad Karlotta iffirma u ta' lill-Patri Dionisio Mintov.